B'investiment ta' €1,200,000 spazju li kien sar bejta għal vizzju misħud ta' droga sar ċentru ta' servizzi ta' ħarsin soċjali. Il-binja li nibtet bidea tal-Fondazzjoni Marigold ġiet imsejħa The Meeting Place għaliex dan il-post qed ilaqqa flimkien diversi għaqdiet mhux governattivi li qed jingħataw post minn fejn joperaw u joffru s-servizzi tagħhom fil-komunità. It-tlieta filgħaxija fil-preżenza tal-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat ġie inawgurat dan il-post fejn kull min dar miegħu seta' jara l-aqwa faċiltajiet li se jagħtu servizz soċjali tal-aqwa kwalità. Il-post fih kamra multisensory mamra bl-aħħar teknoloġija fost l-oħrajn għal persuni bl-awtiżmu u minnu jingħataw għad ta' servizzi terapeutiċi. Dan il-post li qed jitħaddem kollaborazzjoni bejn il-Gvern, il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali u l-Fondazzjoni Marigold se jagħtu wkoll taħriġ lil persuni vulnerabbli f'post tassew dinjutuż. Waqt l-inaugurazzjoni ta' dan il-post li sar b'konfinanzjament ta' fondi Ewropej, il-Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, semmiet kif dan il-proġett kien ħolma għalat ta' qdiet. L-idea tagħna kienet li noħolqu dan l-ispazju biex NGOs li għandhom xaqsmu mal-edukazzjoni, mas-saħħa u mas-soċjal ikunu jistgħu jiltaqgħu hawnhekk jagħmlu użu minn dan il-post u mhux biss jaħdmu huma individwalment bħala NGO, imma kemm jista' jkun ukoll isiru jafu aktar il-xulxin għax il-post ħajġibhom aktar viċin xulxin. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon saħaq kif dan il-proġett huwa eżempju ċar ta' kollaborazzjoni sabiħa bejn il-Gvern u l-privat. F'indirizz li għamel ukoll il-Prim Ministru faħħar ħidmet laqdiet mhux governattivi u rimarka kif dan il-post li qed joffri l-ħarsien soċjali huwa aċċessibbli minn kull imkien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.